Għamilt imħatra, mela, rrit nibdilkom eżatt mill-istorja sewa, mela da kelli ħabib tiegħi. Fej kontu? Konna Junior College, dak iż-żmien kien għadu assistejjaħ Junior College, immaġina kemm ilu, ġifier sixth form konna ngħidulu. U dak kien hemm waħda, u kienet toħroġ ma' ħabib tiegħi. U da ħassar insomma magħha u bdejt naqbab miegħu jien tipo ma nafx għalfejn qed tinkwieta u dawn l-affarijiet. Għalli u li għaliex di vera kont tal-qalbi magħha u affarijiet għatlu di ma kulħadd toħroġ. U għalli taf toħroġ miegħek. Għatlu għal-kem ħanamluha. Poġġijek ħażina Għatlu għal-kem ħanamluha. Għatlu li noħroġ magħha, għatlu nagħmel 3 ġimgħat għax hu għamel ġimgħatej u biċċa. Għatlu nagħmel 3 ġimgħat. U naħseb dak iż-żmien ġimgħatejn u biċċa kienet relationship qawwija. Mela, u għal dak iż-żmien x'ismu. U insomma. Telqet. U mort niflirtja. Għana għara insomma tħaltila. Ma nistax ngħid fuq ir-radio l-affarijiet li għaddejt minnhom għax għaddejt minna affarijiet. Ma supportej ġifieri kienet 3 ġimgħat jibsa. Il-biċċa xogħol hija di, mela. Wara kien sagrifiċċju. Le, laqqas xejn, vera bdejt nieħu gost anzi noħroġ magħha. Tajjeb, il-biċċa xogħol kienet li l-imħatra kienet li titlaqa. Sewwa, int wara 3 ġimgħat. U jibdejt wasni tajjeb magħha. Xtaqt tibqa' magħha. Eżatt. U allura, insomma, għax inti bej kaxxa birra u taqannek ma' sħabek u tibqa' magħha mbagħad tittażel il-kaxxa birra u li taqa' tkun deniżuko ta' gris. Għax taf se jagħmlulek jekk taqbis b'ġurnata. U insomma, sibt il-gazz. U għattil isma għattila aħjar nibqaw ħbib, għax dik hija l-frażi li tittuża f'dal-momenti tajjeb, aħjar nibqaw ħbib. U di ħadita bi kbira. Għax ma sadax tifhem għax immaġina ġurnata qabeħ riġna ħadna gost. La daqsek. Imma jien laqwa li rbaħt l-imħatra. Issir taf. Bdil-ostra mħatra. Tinżel fejn għamlu x-show aħna. Tajjeb dak it-tara ċekkem misfel. Tinżel u t-tini xeba, ma xeba ta' minn dawek ġvir bil-ponnu xnafjien. Imma l-imħatra irbaħta. Jasra. Xiex xaħas?